Ħaniprofa nispjegakom mod sempliċi għalfejn il-kaċċa fir-rebbija hija żbaljata. Bil-mod kif li spjegawieli esperti. Nipprova ngħaddi għalilkom. Mela ħanassumu illi aħna għandna 1000 isma, 1000 xer, illi dana ħanajdu li jiswew euro kull xer u jiswew 1000 euro. U dan huwa biex bdejna fir-rebbija. Bdejna hawnhekk, dan nistgħu ngħidulu kważi il-kapital. Il-kapital li minnu aħna qed nieħdu l-investiment tagħna. U l-kapital tagħna fir-rebbija, bażikament li qed jiġri huwa li qed jagħtina frott tajjeb ħafna. Qed jirendi dan l-investiment li għamilna u dan l-investiment minn 1000 euro qed jagħtina 4000 euro. U dan hawnhekk huwa fejn tispiċċa ir-rebbija. Minn hawnhekk imbagħad bl-istess mod kif il-gamim jibda jkollu żżar u l-frieħ u dawn huma l-frieħ u żżar li jikbru. U fl-aħħar mill-aħħar telaq ir-rebbija ħatibda ġejja l-ħarifa u jibdew jipassu dawna u jibdew niżlin lejn l-Afrika. Issa waqt dan it-traġitt għaddew minn Malta u tlifna 100, għaddew minn fuq il-baħar u ġralhom xi ħaġa. Kien hemm problemi tal-klima, tlifna 500. Tlifna habitat loss, jfisser l-abitat fejn jgħixu, sparixxa jew ġralu xi ħaġa u dejjem jintilfu. Waqt id-dawra kollha, in-normali jfisser hawnhekk jibqgħu tilajn, jiġri illi fiċ-ċirklu normali kieku kollox huwa stabbli, nerġgħu niġu hawnhekk u għandna 1000 oħra. Grazzi għal jfisser intilfu 4000 u bqajna bl-1000 kapital. U għal daqstant nerġgħu nibdew sena oħra illi qed nerġgħu nibdew induru. Jekk aħna rridu nikkonservaw u naraw li l-ispeċi tmur għall-aħjar, jew hekk aħna rridu naraw li r-riżorsi, il-finanzi tagħna jmorru għall-aħjar, li rridu huwa li wara li jgħaddi dan iċ-ċiklu, aħna mhux nispiċċaw ix-xahar b'1000, imma forsi nispiċċaw ix-xahar b'1100. U jekk jiena nispiċċa x-xahar b'1100 u hawnhekk ikolli 1100 tisma, hawnhekk ħajżdiedli għaliex bl-istess mod jekk għal kull wieħed ikolli 4, hawnhekk nispiċċa b'4400, mela żdiedli. Imma x'qed jiġri fil-kaċċa fir-rebbija? Waqt li hawnhekk nkunu ġejna għal 1000, il-kaċċa fir-rebbija tfisser li minn hawnhekk jien ħannaqqas ammont, ħanitlef. Isni jiena ġi l-aħħar tax-xahar u għamilt kapriċċ u ddeċidejt li jiena rrid mor nonfoq kapriċċ wara li nfaqt l-ispejjeż kollha tax-xahar. U għal daqstant minn flok qed ngħin jiena ġejt b'900. Mela hawnhekk ara d-differenza. Mhux biss qed innaqqas mill-kapital, mhux biss minix qed inżid fil-kapital, imma spiċċaj b'900. Mela jiena fil-verità ħanerġa' nitlef. U hawnhekk għaliex minn aspett ta' konservazzjoni dan ma jagħmel sens għaliex li ħajiġri huwa ħanerġa' jonqos li hawnhekk u ħanibda ċiklu negattiv. Għalhekk irridu nikkonservaw il-gamiema fir-rebbija għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk irridu naraw il-kapital jibqa' u forsi jiżdied ma nistgħux noqtluha eżatti qabel ir-rebbija. Għalhekk irridu nikkonservawha.